Jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat irid li verament tispiċċa l-ispekulazzjoni minflok isikket lill-Oppożizzjoni għandu jgħid il-verità kollha dwar il-kumpanija Igrand. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija waqt intervista fuq Net FM fejn stqar li huwa inaċċettabbli li Joseph Muscat jinterpreta informazzjoni li għandu huwa biss mir-rapport sħiħ tal-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buċejja biex jattakka lil Simon Busuttil. Fl-istess waqt, Joseph Muscat baqa' ma laqax l-isfida li għamillu biex jippubblika l-inkjesta sħiħa tal-Maġistrat Aaron Buċejja u ma tax garanzija meta se jippubblika din l-inkjesta. Bekk qed japprofitta mill-iżbilanċ politiku serju li ħoloq l-Avukat Ġenerali meta għadda kopja tal-inkjesta lill-Prim Ministru. L-Avukat Ġenerali nnifsu meta qal kelma b'kelma minn arrestħija fuq il-pedana tax-xogħol illi ta' dan il-proċess pratikament il-kull minn talabulu, il-flili, għaxin ma konċ ħanqedu fil-kaxxun. Għaxin kon ħan itkellem. Mela l-ora attentat ċar illi jipprova jagħmel li sarima maħalqi u mhux għaxin imma xina nirrappreżenta l-oppożizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-kawża kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali biex jingħata kopja tal-inkjesta kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-Ministru Mbonici talbu li x-xhieda tagħhom tiġi posposta għaliex qalu li għandhom ix-xogħol. Ir-rikors ġie ffirmat minn avukat fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali stess li qed jiddefendi lilu nnifsu u li issa jiddefendi wkoll il-Prim Ministru u lill-Ministru għall-Ġustizzja li skont l-Avukat Ġenerali huwa avukat tal-Prim Ministru. Skont Adrien Delija dan juri li maħniex ngħixu f'pajjiż normali. Il-gvern irrid ikollu għodot fideħ iktar mill-oppożizzjoni. Il-gvern li għandu 440 konsulent persons of trust, ħalli kollu s-saxħa kbira meta jiġi biex jiddebatti ma l-oppożizzjoni. U l-oppożizzjoni m'għandha xejn minn dawn ir-riżorsi, irid iktar. Sadattant sena wara qtil ta' Defni Caruana Galizja għadna ma nafux min kien il-mandant li ordna il-qtil tal-ġurnalista. Il-Ministru Owen Bonnici jgħid we have done all we could to try and solve this verdict. Ġifri speċjala issa ma baqa' xejn qed jgħidilna illi m'hemmx investigazzjonijiet iktar xi jsiru. Kapitlu magħluq. Fid-dawl ta' dan l-Oppożizzjoni qed issejjaħ għat-twaqqif ta' inkjesta b'kummissjoni speċjali, awtonoma u indipendenti li tkun gawdi fiduċja wiesa. Nil-Kummissjoni Speċjali għandha tidentifika nuqqasijiet li seħħew fil-protezzjoni li l-Gvern kellu jagħti lil Caruana Galizja, tistħarreġ x'kienu jafu l-awtoritajiet li seta' jindika teddida fuq ħajjitha u tinvestiga jekk l-awtoritajiet naqsux milli jaġixxu. Adrien Delija tkellem ukoll fuq il-budget u qal il-Partit Nazzjonalista ħareġ id-dokument tiegħu ta' qabel il-budget li ġie ppreżentat ukoll lill-imsieħba soċjali fl-MCSD. Id-dokument Ekonomija min-nies għan-nies jinkludi fih analiżi ekonomika u proposti biex it-tkabbir ekonomiku verament jasal għand kulħadd. Inut li n-nies nibqgħu ngħidulhom illi hemm is-surplus jekk huma mu qed igawdu xejn. Inut li n-nies ngħidulhom illi il-pajjiż qed ifur bil-ġid jekk hawn 70,000 fil-preċipizzju tal-faqar. Jekk hawn eluf li qed ibatu kull xahar. Jekk hawn faqar ġdid, mhux ta' min m'għandu xogħol imma ta' min għandu. Mhux ta' min ma jaħdimx imma ta' min jaħdmu tnejn. Adrien Delija qal li fil-waqt li l-Gvern jiftaħar bit-tkabbir ekonomiku f'Malta u nies frisku tal-faqar u nies vulnerabbli bħal pensjonanti u l-ħaddiema b'pagi baxxi li mhux qed ilaħħqu sal-aħħar tax-xahar.